Dinja Gail Colombo, żagħżugħa ta' 18-il sena mill-Isla li tħobb timmudella u tisfen. Ma' Gail iltqajna propju fil-jum li d-dinja tfakkar il-persuni bid-Down syndrome, il-ġurnata li tiċċelebra l-abiltajiet tagħhom, il-jum li jfakkar kif żgħażagħ u nies oħrajn bħal Gail jgħixu ħajjithom fis-soċjetà b'mod normali. Gail għandha ħajjita ferm attiva, għandha ħafna ħbieb, toħroġ magħhom b'mod normali, qed tagħmel kors fil-Kulleġġ Malti għall-Arti u x-Xjenza l-MCAS u wkoll taħdem part-time fi stabbiliment tal-ħwejjeġ. Kif juru ritratti u l-filmati l-passatemp ewlieni tagħha għal immudellar u x'instaqsinija li x'tħobb tagħmel dan hija ħatfitna fil-kelma u qaltilna li għax tiltaqa' ma' ħafna nies u tħobb tagħmel il-makeup u tilbes il-ġuwellerija. Ikolli ħafna nies, nonni, u nammi ħafna ukoll iż-support lija. Mhux l-ewwel darba jew tnejn li Gail kompetiet fi sfilati tal-moda fosthom anke ma' Gaffiero Productions fejn fl-aħħar kompetizzjoni Miss Valentines iż-żagħżugħa ġiet fit-tieni post meta kienet qed tirrappreżenta lil Belt tal-Isla. Staqsejniha wkoll x'inhi l-aktar ħaġa żgħiża liha b'Gail tgħidilna li tħobb ħafna lill-familja, partikolarment lill-oħta Martina li tqisha bħala l-akbar ħabiba tagħha. Fil-familja tiegħi ħobba ħafna u nagħmel ħafna support. Uħti għanna ħabba tagħha, ħobba ħafna, għammi uħti wek, ħobba ħafna għandi fidin qalbi din. Il-qalb twajba ta' Gail deret ukoll meta qaltilna li hija tħobb tajn ħafna lin-nies. L-ifal tiegħi ngħid ħafna in-nies, ngħid taf in-nies, ngħid ħafna il-nies, ngħid ħafna il-familja. F'dan il-jum li jitfakkar mill-ġnus Magħquda sa mill-2012 ikunu eluf kbar ta' nies li fuq il-medja soċjali jaqsmu ritratti ma' persuni bid-Down syndrome li l-koll jitkellmu dwar il-kapaċitajiet tagħhom. Illum ukoll ikun hemm min jilbes kalzetti differenti u kuluriti.